Il-problemi tas-saħħa mentali mhux se jkunu solvuti bl-abort u għalhekk hemm bżonn li nagħmlu minn kollox sabiex tkun salvata il-ħajja tat-tarbija. Dan kien l-appell tal-President Emeritu Marie-Louise Colero Preca f'intervista li saret waqt il-programm ta' Andrew Azzoppardi is-sibt filgħodu fuq ir-Radju 103. Matul din l-intervista Colero Preca fakret kif rigward l-emenda li se twassal għal abort f'pajjiżna it-tobba saħqu li din se toħol ilhom aktar problemi. Kien għalhekk li aċċennat għal fatt li l-gvern għandu jagħti widen lit-tobba u jieħu il-pariri tagħhom. Barra minn hekk hija qalet li tinsab gburija li pajjiżna sissa għadu jħaddan il-valuri tal-ħajja u għalhekk hemm bżonn li tkompli l-ħidma sabiex il-ħajja tat-tarbija dejjem tiġi l-ewwel u qabel kollox. Ejja nifqu nkunu poplu matur, ejjew nifqu nkunu poplu li maħniex kapaċi nżommu diskussjoni nazzjonali. Ejjew nifqu nkunu poplu li nħaltu il-partiġjanizmu ma dak li huma valuri. Id-diskussjoni mhux xi ideoloġija ta' partit, jew xi diviżjoni fuq xi ħaġa, qed niddiskutu valuri, x'tip ta' ordni soċjali dan il-poplu irid. Jien dejjem ħassejtni gbura li jiena pajjiżi għadu jħaddan il-valur tal-ħajja. Marie-Louise appellata l-aktar għarfien dwar id-drittijiet u d-dmirijiet tat-tfal, iżda qalet ukoll li r-responsabiltajiet jaqgħu fuq il-ġenituri jew min qed jieħu ħsiebhom u insistiet li d-drittijiet u d-dmirijiet tat-tfal għandhom ikunu sagri. Dan l-appell lil kull settur, jekk huma l-ġenituri, jekk huma l-allima, jekk dawk kollha li jaħdmu mat-tfal, lill-gvernijiet tagħna u partiti politiċi, kwalinkwe, il-soċjetà ċivili kollha, irridu nżommu qudiem għajnejna li t-tfal għandhom ikunu fiċ-ċentru tal-policies tagħna, fiċ-ċentru tal-pjani tazzjoni tagħna u li d-drittijiet tagħhom għalin għandhom ikunu sagri. Marie-Louise Colero Preca qalet li hemm bżonn li jkompli l-investiment fit-tfal b'mod speċjali fil-prevenzjoni sabiex ikollhom aċċess għal kull opportunità possibbli tul ħajjithom.